L-Awtorità ta' Malta għal kompetizzjoni u l-affarijiet tal-konsumatur u l-Kummissjoni għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità iffirmaw ftehim biex jissaħħu id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Dan se jfisser li CRPD se tassisti f'dak li għandu x'jaqsam mal-aċċessibilità tal-prodotti li huma regolati mid-Direttiva Ewropea dwar l-aċċessibilità bħal computers, e-books u servizzi bankari. Il-Kummissarju tas-CRPD, Samantha Paġgazan, qalet kif dan il-ftehim se jkompli isaħħaħ l-irwol tal-Kummissjoni fejn jidħlu infurzar u solverjanza tal-aċċessibilità għal persuni b'diżabilità. Ovvjament din hija direttiva li tkompli ġib il-pajjiżna eqra pa' drittijiet tal-persuni b'diżabilità anke f'dak li jirrigwarda il-Konvenzjoni għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità tal-Ġnus Maquda. Iċ-chairperson tal-MCCAA, Helga Pizzuto, qalet kif iż-żewġ awtoritajiet se jaħdmu flimkien biex ikun hemm użu aħjar tar-riżorsi. Hemm bnadi oħrajn fejn wieħed jista' jagħmel sharing tal-esperjenzi u il-knowledge li jkollha awtorità ma' awtorità oħra u dan li se nagħmlu permezz ta' dell-MOU. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli spjegat kif dan il-ftehim se jassigura li persuni b'diżabilità ma jkunux ostakolati milli jgħixu ħajja indipendenti minħabba in-nuqqas ta' aċċessibilità ta' prodotti.